Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta komplet issaħħaħ il-flotta tagħha b'ajruplan ġdid tal-għamla Airbus A320 Neo. L-ajruplan li huwa t-tieni tax-xorta tiegħu wasal fl-ajruport l-4 filgħaxija b'titjira mill-bażi tal-Airbus f'Hamburg il-Ġermanja. L-ajruplan intlaqa minn arkata ta' ilma minn żewġ vetturi tan-nar tal-ajruport. Dan kien ajruplan mistenni ħafna x'se jkompli il-proċess ta' madwar 4 snin li se jwassal għal bidla tal-flotta kollha tal-Air Malta. Il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Cliff Ketkuti saħaq li dan huwa pass kbir għall-Air Malta għax se jwassal għal titjib sostanzjali fuq l-ajruplani l-antiki u jiftaħ orizzonti ġodda. U għastqar kif l-ajruplan huwa żjed effiċjenti u fil-waqt li jaħli inqas fuel l-effett li jħalli fuq l-ambjent u iżgħar binqas emissjonijiet. L-ajruplan jista' jieħu 186 seats, però aħna l-Air Malta ddeċidejna li nieħdu 180 seats, dan ifisser li hemm il-pitch għall passiġġieri u iktar li l-ispazju li hemm bejn sit u ieħor huwa aħjar hemm ikbar. Fil-business class hemm 32 inches, jekk titla' fuq tħoss kemm ta' kumdità. il-USB chargers għall-iPhones, fejn tpoġġi l-iPads. It sets a new standard tal-prodott li ħajkonna abbord. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi saħaq li l-wasla ta' dal-ajruplan il-ġdid huwa simboliku għax juri perfettament fejn sejra l-Linja Nazzjonali tal-Ajru Maltija. Saħaq li l-pass li jmiss għall-Air Malta u li tespandi li l-im minn xtutna. Il-pass li jmiss issa se jkun li l-Air Malta tespandi li l-im minn xtutna. Li l-im minn xtutna sewwa u tħares lejn North Africa, tħares lejn Sub-Saharan Africa, tħares lejn India bħal Mumbai u Delhi u neżaminaw ukoll possibilità li jkollna flights fit-tul lejn New York u Toronto. Se nibqgħu naħdmu flimkien mal-tim tal-Air Malta biex dawn isiru realtajiet u l-Air Malta tagħti kontribut qawwi għall-iżvilupp tal-pajjiż. Iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon stqar li dan l-investiment huwa messaġġ ċar li l-linja tal-ajru qiegħda fit-triq it-tajba. Saħaq li dan kien żmien importanti fejn l-Air Malta bidlet l-istrateġija tagħha u llum tittaq tal-frott tad-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-aħħar snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.